Qed iqumu dubji fuq kumpanija oħra, Aviation Cosmetics, din id-darba Olandiża, li skont il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kellha tiriloka l-operazzjonijiet tagħha minn Eindhoven fl-Olanda għal Malta. Il-kumpanija Aviation Cosmetics issemmiet l-ewwel darba fit-8 ta' frar waqt dibattitu bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Fl-istess dibattitu l-Prim Ministru kien semma l-kumpanija Brażiljana Odebrecht li sal-lum għalqet uffiċċju żgħir li kellha f'pajjiżna. It-ħabbira uffiċjali tal-investiment tal-kumpanija Olandiża sar 3 xhur wara mill-Prim Ministru waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja. Il-Prim Ministru kien wiegħed li din il-kumpanija kellha tirriloka l-operazzjonijiet tagħha minn Eindhoven għal Malta, kellha tibni żewġ hangars u tiftaħ dedicated facility għal painting and repainting of aircrafts, kollox b'investimenti mwiegħed ta' 22 miljun euro. U kellha timpjega ma' 80 ħaddiem. Iżda minn dan kollu 9 xhur wara ma sar xejn u Aviation Cosmetics fetħet biss kumpanija sussidjarja f'Malta b'share capital li huwa il-minimu possibbli. Ma beda l-ebda xogħol fuq il-hangar u l-kumpanija ma mpjegat lil ħadd f'Malta. Aviation Cosmetics mhix tħallas il-kera fis-sena u security deposit u qed tikser l-obbligi kontrattwali mal-Malta Enterprise u l-Malta Industrial Parks. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista għalli dinja ħolqa oħra f'kullana ta' wedi miksura mill Lorenz Gonzi, bħal fil-każ ta' Smart City, il-White Rocks u l-kumpanija Brażiljana Odebrecht. Fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea kienet diskriviet il-performance tal-Gvern bella qalet li l-Gvern huwa tajjeb ħafna għall-idejat, però mbagħad huwa batut ħafna sabiex iwettaq dawk l-idejat. U dan il-proġett huwa eżempju ieħor li jikkonferma tajjeb ferm dak l-opinjoni li għandha l-Kummissjoni Ewropea fuq il-proġetti. Gavin Gulija staqsa x'kienet ir-raġuni li għaliha l-Gvern aġġel daqshekk lil din il-kumpanija biex tiffirma il-kuntratt meta l-istess kumpanija iddikjarat li kienet għadha mhix lesta biex tiffirma. Dan kollu jibgħat messaġġ negattiv lil min potenzjalment ikun irid jinvesti biex jikkontribwixxi fl-ekonomija u jiżdiedu l-impjiegi f'pajjiżna, qal il-kellim ewlieni għall-investiment Chris Cardona. Primarjament aħna jdu nagħmlu ċara illi aħna favur dan it-tip ta' investiment meta iseħħ. U allura naħseb li jrid ikun hemm issa rassigurazzjoni minn tal-Prim Ministru tal-time frames li din il-kumpanija ser tiftaħ għaliex nafu li tiġà issa għandna minn frar nistennew li tibda l-investiment tagħha, nafu li hemm commitments issa ma ntlaħqux.